Il-Ministru Ian Borg, meta kien żgħir xtaq isir ners, imma gradwa bħala avukat. Hawn Ian Borg fil-Magħmudija u hawn man-nanna. Ma' oħtu Claire. U ma' oħtu Claire aktar tard. U hawn Ian Borg sejjer l-iskola. Min dejjem kien jgħid dak li jaħseb. Nixtieq nistaqsi lill-Ministru wkoll jekk ma jistgħux jagħmlulna timetable lilna tal-primarja. Irridu nieħdu kollox kuljum. L-ewwel Malti magħżul minn Forbes bħala wieħed mill-aktar politiċi influenti. Twil 6 piedi u 4 pulsieri, imma kien wieħed mill-iżgħar sindki fl-istorja. Elett sindku għal 3 darbiet ta' Haddingli u tela sparat bl-akbar ammont ta' voti. Avventurus. Mexxa l-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa. In-Namra ma' Rachel. Kombinazzjoni għandhom il-birthday fl-istess ġurnata. Kombinazzjoni wkoll u minn Haddingli u ikun jom Dingli. Jiżżewġu. Anka jekk xahar qabel kien hemm l-elezzjoni. Elett mal-ewwel kamp. Alla jgħin. U jinħatar Ministru. F'dat wieħed mill-akbar ministeri fl-istorja. Fost affarijiet oħra responsabbli tat-toroq, tat-trasport tal-art, tal-avjazzjoni, il-marittimu, taħt idejh il-proġetti kollha kapitali f'Malta, f'idejh il-bini u l-ippjanar, u l-mina bejn Malta u Għawdex u ħafna aktar. Ian Borg, il-papa ta' Eve. Sinjuri, nilqgħu fosta lill-Ministru Ian Borg.